L-Għodwa u l-ġimgħa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-lum it-tnejn 27 ta' Diċembru fil-festa ta' San Ġwann Apostlu u Evanġelista. Imexxi l-qudiesa Dun Patrick Inkorvajja li ġie ordinat saċerdot 22 sena ilu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja qiegħda tiċċelebra l-festa ta' San Ġwann Apostlu Evanġelista u tistedinna biex nisimgħu il-kelma, il-verb inkarnat, naraw bajnejna, immissu bidejna u nemnu kif għamel Ġwanni hekk kif kellu l-okkażjoni jara illi l-qabar ta' Ġesu kien vojt. Ejjew fil-bidu tal-quddiesa li Alla nitolbuh maħfra ta' dawk id-drabi fejn ma smajniex biżżejjed il-kelma tiegħu, ma qadniex attenti biex nifhmu sew dak li hu qed jgħidilna u ma fittixniex li nagħmlu dak li r-rieda tiegħu għalina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti urejtna l-misteri tal-verb tiegħek permezz tal-Apostlu San Ġwann. Għamel li nifhmu sewwa kemm nistgħu it-tagħlim li hu fissrilna hekk tajjeb bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, dak li mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li lejh ħarisna u li messew idejna, jiġifieri l-kelma tal-ħajja. Dan se nxandrulkom. Għax il-ħajja wrid ruħha u aħna rajniha,
u qegħdin niġdu għaliha. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-Missier u li wriet ruħha lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-Missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-għena tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan ħatifraħ l-art. Ħajjifirħu l-ħafna gżejjer. Sħabu dlam hemm madwaru. Is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Bħax-xema jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu u l-popli kollha jaraw is-sebħ tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Id-dawl feċċ fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem Qaddis tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Lilek u Alla nfaħru, lilek bħala mulej nistaqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemgħa glorjuża tal-Apostli. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu ta' San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni, meta kien għadu dlam, u Marjam ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu l-ieħor il-maħbub ta' Ġesu u qaltilhom: Għalgħu il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxiplu l-ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar, it-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu l-ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel mixħutin hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel mixħutin u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mgeżwer u mixħut għalih. Imbagħad id-dixxiplu l-ieħor li kien l-ewwel ħdejn il-qabar daħal ukoll, ra u emmen. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari li l-Knisja illum toffrilna biex nimmeditaw fuqu huwa l-ewwel nett il-Vanġelu li għadna kemm smajna l-esperjenza reali li San Ġwan għamel u jiskopri illi Ġesu dak illi kien iħobbu u kien tant iħobb mhux mejjed imma ħaj. Imbagħad fl-ewwel lezzjoni għandna x-xhieda tiegħu personali ta' dak li hu għex. U hu jgħid lill-insara li lilhom jikteb biex huma wkoll ifittxu dan il-sit il-ħajja, jaraw bajnejhom, jisimgħu b'wudnejhom u jkunu ħaġa waħda miegħu. Huwa partikolari ħafna illi f'dan iż-żmien tal-miliet qegħdin nirriflettu fuq dan il-Qaddis u l-Knisja toffrilna rakkont li hu iktar marbut mal-qabar vojt ta' Ġesu. Għaliex? L-ewwel nett il-Knisja trid tfakkarna li Kristu huwa ħaj
Tant li f'diversi ikoni illi jġibu l-ispirazzjoni tagħhom anke mill-kidba ta' dan il-qaddis li llum qegħdin infakru, San Ġwan, Apostlu, Evanġelista, il-maxtura ta' Ġesu bosta drabi tkun rappreżentata bħala qabar. Għaliex? Għaliex Ġesu li huwa sit il-ħajja issa qam il-mewt u ta' il-ħajja lilna il-koll. Ġesu illi aħna inħarsu lejh bħala dik il-kreatura ċkejkna li ġi fid-dinja il-verb ta' Alla u wasit il-ħajja li rebaħ il-mewt u ta' il-ħajja lilna. Għalhekk ejjew nagħmlu ftit l-esperjenza li għamel Ġwanni. Mill-preokkupazzjoni li hu Pietru u d-dixxipli l-oħra kellhom hekk kif irċivew l-aħbar illi neħħew lil mulej mill-qabar u ma jafux fejn qiegħed, dawn telqu huma stess biex imorru jaraw bajnejhom eżattament x'kien ġara. Għalihom din ma kienx biss biċċa aħbar. Kien hemm emozzjoni u iktar minn emozzjoni. Kien hemm imħabba vera għal persuna li kienu jikkonsidraw bħala l-imgħallem tagħhom, il-ħabib tagħhom. U għalhekk telqu tnejn li huma biex jaraw x'ġara minnu dan. Għaliex tawhom dik it-tip ta' aħbar. Imma il-Vanġelu jurina wkoll kif Ġesu bil-qawmien mill-mewt tiegħu jibdel il-preokkupazzjoni tagħna filena. U San Ġwan imbagħad fil-kitba tiegħu f'dak li aħna qrajna fil-qari tal-lum jgħidilna biex lena tagħkom ikun sħiħ. Għalhekk fil-waqt li naċċettaw dan l-invit sabiħ li l-Knisja llum qiegħda tagħmlilna, ejjew ma nitilfux l-okkażjonijiet li Alla qiegħed quddiem għajnejna, il-kelma li jtina okkażjoni li nisimgħu, l-esperjenzi li bihom immissu bidejna il-preżenza tiegħu, mhux biss biex inneħħu kurżità dwar min hu Ġesu, imma biex bħal San Ġwan insiru nafuh iktar, inħobbuh iktar, nirċievu l-imħabba tiegħu li tant il-koll għandna bżonn, u biex l-għena tagħna ma jkunx għena marbut biss ma' din id-dinja, imma ikonna l-ħajja u l-ħajja ta' dejjem. Amen. Aħna u nagħmlu l-festa tal-Evanġelista San Ġwan, l-Apostlu l-maħbub ta' Ġesu, ejjew nitolbu lil Alla u wettaqna fl-imħabba tiegħu billi jintennu għatina mulej l-imħabba tiegħek. Għatina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex permezz tar-rajja tal-Knisja id-dinja temmen li inti preżenti u tħobb lil kulħadd b'imħabba bla tarf. Nitolbu, għatina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex fid-dinja ma jonqsu qatt bnedmin ta' rieda tajba li jirbħu l-mibeda bl-imħabba. Nitolbu, għatina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex fuq l-eżempju tad-dixxiplu l-maħbub ħafna żgħażagħ iwieġbu għas-sejħa ta' mħabba li għamlilhom Ġesu. Nitolbu, għatina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex kif jallimna San Ġwan, aħna nuru l-imħabba tagħna lejk fl-imħabba lejħutna il-bnedmin l-oħra. Nitolbu, għatina mulej l-imħabba tiegħek. U Alla li tistieden lil kull wieħed u waħda minna biex nisimgħu kelmtek. Għamel li fuq l-eżempju tal-Apostlu l-Evanġelista San Ġwan, aħna nimxu warajk b'qalb umli u ħajja sinċira. Bi Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej id-doni li qegħdin nofrulek u għallimna l-misteri tal-Verb etern tiegħek bis-saħħa tal-ikla qaddisa li għaliha inġbarna, kif biha bħal minn għajn safja u rejthom lill-Apostlu tiegħek San Ġwan, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-Verb magħmul bniedem rajna d-dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lill-Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ laqgħu minn tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles Jude, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mietu fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja.
ftakar f'dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. B'dan il-misteru li ċelebrajna u Alla li tista' kollox, għamel li l-verb tiegħek magħmul bniedem imxandar mill-Apostlu San Ġwan jibqa' jgħammar dejjem fina u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija minn Don Patrick Inkorvajja. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċeżi ta' Malta. Mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi, il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra l-ħasil tal-idejn u l-distanza soċjali. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti jomna li jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħofisna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti jomna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima uri l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun ibnek bħalna. U Ġesu tija jaffrina d-nubietna, eħlisna minnar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kolla, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Salve Regina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slima lik lilek inajtu għali xaħna trufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolf u f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma'Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina,
bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Smana ismana nitolbuk nitolbuk mulej. mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina. itlob għalina qaddisa Malla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li jingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Pawl Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. San Ġwan Apostlu, itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giusepp arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.